Xenarju politiku differenti għall-elezzjonijiet presidenzjali Amerikani tal-5 ta' Novembru li ġej. Salħatt iż-żewġ ismijiet għal din it-tellieqa kienu Joe Biden għad-Demokratiċi u Donald Trump għal-Repubblikani. Madankollu kollox inbidel ta' taħt fuq wara li Biden li jinsab rikoverat f'daru bil-Covid irtira l-kandidatura l-elezzjonijiet presidenzjali. Kien Biden innifsu li ħabbar li se jirtira l-kandidatura tiegħu bittra li kitabu stess u li fija qal li kien se jirtira mit-tellieqa fl-interess kemm tal-Partit Demokratiku u fl-interess nazzjonali. Dan l-iżvilupp tefa' l-kampanja presidenzjali f'territorju li qatt ma kienet fih b'kandidat presidenzjali u president attwali li jirtira mit-tellieqa għal White House. Biden li għandu 81 sena kellu ġimgħat diffiċli fejn mhux l-ewwel darba li nqabad f'sitwazzjonijiet li ħafna osservaturi jsostnu li kien ħareġ dajjef. L-iktar momenti li tafawh f'limbu politiku kien fid-dibattitu televiżiv ma' Trump meta naqas li jwieġeb sew jew jirreaġixxi għal dak li beda jgħid Trump. Making sure that we're able to make every single solitary person eligible for what I've been able to do with the COVID, with dealing with everything we have to do with Min wara dak id-dibattitu televiżiv li fih il-wirja ta' Biden ġiet deskritta bħala diżastruża, membri prominenti demokratiċi bdew jisħqu li għandu jwarrab u minfloku jkompli t-tellieqa presidenzjali kandidat ieħor. Huwa baqa' jinsisti li għandu jibqa' dej u kien biss ilħadd li stqarr uffiċjalment li se jirtira. Din id-deċiżjoni waslet fl-isfond tal-vantaġġ li Donald Trump bena fuq Biden b'istħarriġ pubbliku juri li jinsab 5 punti perċentwali fuq quddiem ta' Biden. F'Pennsylvania minn fejn hu Biden il-biċċa kbira ta' residenti qablu li l-President ħad deċiżjoni tajba. I have mixed feelings about it, to be honest with you. On one hand, I think he could have stayed in the race a little bit longer, but after seeing the debate and hearing what other people were saying about him, I think it might be a good move for what he's doing, some fresh blood. I think he's done a great job. I think his policies definitely led to improvements, but I think just his faculty, he's not going to be up to it for the next 4 years. Sa dan it-tant, Biden għamilha ċara li għandu jkompli bil-ftit xhur li fadal tal-mandat tiegħu bħala President tal-Istati Uniti fl-istess waqt ta' ħajr u ħareġ jappoġġa lil Viċi President Amerikana Kamala Harris biex tkun hi il-kandidata tad-Demokratiċi.